ġejna fit-Tempju ta' Ħaġar Qim. Dan it-tempju jinsab fil-limiti tal-Qrendi u propju jinsab fuq quċċata ta' għolja. Bħala tempju Ħaġar Qim huwa wieħed minn dawk it-tempji li ma bedix fl-ewwel fażi tat-tempji, ġifieri mhux antik daqs l-imnajdra u daqs il-ġgantija, iżda beda iktar tard warahom. Però nistgħu ngħidu li Ħaġar Qim huwa wieħed mill-iktar tempji li jattira li għejh numru kbir ta' nies. Il-pożizzjoni fejn hu qiegħed fuq post sabiħ fuq għolja fil-quċċata propja u għalhekk dan it-tempju minn dejjem kien skopert. Għalkemm saru skavi fih mal-medda ta' żmien, però nafu li żgur li kien hemm partijiet minnu li dejjem kienu jidhru. Illum ġejna nżuruh dan it-tempju naraw dak kollu li hemm interessanti fih. Meta wieħed iħares lejn it-tempji li għandna fil-Gżejjer Maltin, jinnota li l-prinċipju tal-bini huwa kważi kollha l-istess. Però mbagħad kull tempju jkollu dik xi ħaġa differenti. Hawnhekk fil-każ ta' Ħaġar Qim ninnutaw li dan it-tempju huwa l-unika tempju li għandu entratura fuq quddiem fil-faċċata prinċipali. Però mbagħad għandu entratura oħra fuq in-naħa ta' wara. U dan jagħmlu differenti fil-waqt li t-tempji l-oħrajn tidħol ġo fihom u terġa' toħroġ mill-istess post minn fejn kunt dħalt, it-tempju ta' Ħaġar Qim tidħol minn naħa u toħroġ minn oħra. Meta mbagħad wieħed jibda jħares lejn il-mod kif inhu minbni dan it-tempju, jinnota li huwa ta' dak il-perjodu meta n-nies bdew jaqtaw il-ġebel jaħdmuh u jpoġġuh fuq xulxin. Hawnhekk naraw diversi livelli u saffi ta' ġebel li jikkumplimentaw il-binja. Barra minn hekk dan it-tempju nsibu wkoll numru ta' dekorazzjonijiet fih. Ħaġa oħra interessanti għal f'dan it-tempju f'Ħaġar Qim, il-kmamar tiegħu huma kollha magħluqin għalihom, bibien partikolari li huma maqtuwajn kollha minn ġebla waħda. Ħaġar Qim għandu karatteristika oħra interessanti ħafna. Dan it-tempju huwa almanak li jimmarka ċertu dati fis-sena. Fost dawn jimmarka l-bidu tas-sajf, jiġifieri l-21 ta' Ġunju, is-solstizju. Dakinhar meta titla' x-xemx filgħodu kmieni l-ewwel raġġ tax-xemx jgħaddi minn din it-toqba li taraw warajja u jagħmel marka fuq ġebla partikolari. Dik hija l-unika ġurnata tas-sena li din il-fenomenu jidher f'dan it-tempju. U għalhekk jidher ċar li min ħadem din it-toqba rrid jimmarka propju il-bidu tas-sajf permezz tar-raġġi tax-xemx. Barra minn hekk f'din il-kamra wieħed ukoll jista' jħares lejn il-mod kif inhu imqiegħed il-ġebel fis-saffi ta' fuq. U hawnhekk jibda jtik l-impressjoni ta' kif seta' kien is-saqaf ta' dan it-tempju li waħda mit-teoriji hija li kien forma ta' koppla, ġifieri l-ġebel jibqa' jagħlaq bil-mod il-mod sakemm jintaqa' flimkien. Din hija waħda mit-teoriji li hawnhekk għandna evidenza tagħha. Għalkemm Ħaġar Qim jidher li dejjem kien skopert u ma kienx motti kompletament, xorta saru numru ta' skavi hawnhekk. Il-fatt li nafu li kien skopert huwa pereżempju bix-xogħol ta' Jean Howell li kien hawn Malta fi żmien il-Gran Massur Derohan u għamel tpinġijiet ta' dan it-tempju u wurina diversi partijiet li għadhom jeżistu sal-ġurnata tal-lum li kienu ġa viżibbli. Però fl-iskavi li saru speċjalment f'din iż-żona li qegħdin bħalissa fiha, ħarġu numru ta' statwetti importanti ħafna. Fost dawn 8 statwetti bil-qiegħda tal-Mara l-Ħoxna li jgħinat li nstabu x'imkien viċin ta' dak it-taraġġ.
Barra minn hekk hawnhekk ħarġu 3 statwetti oħra bil-wieqfa li huma tal-Mara l-Ħoxna wkoll li kollha jinsabu miġburin fil-Mużew tal-Arkeoloġija l-Belt, b'eċċezzjoni ta' waħda li llum il-ġurnata qiegħda fiċ-ċentru tal-viżitaturi li nbena viċin dan it-tempju. Dan jurina flimkien ma' ħafna fuħħar ieħor li ħareġ minn hawnhekk kemm għalkemm it-tempju ma baqax jintuża u kien mitluq, però xorta rnexxielu jikkonserva fih ħafna affarijiet li tawna dawl importanti ħafna fuq l-istorja tal-arkeoloġija f'pajjiżna. Fost l-affarijiet li nsibu ta' interess f'dan it-tempju nsibu numru ta' artali xejknin. Wieħed minnhom li huwa skulturat u ddekorat ħafna llum il-ġurnata ttieħed fil-Mużew tal-Arkeoloġija l-Belt, però hawnhekk qiegħdet kopja biex dak li jkun jista' jgawdi u jara kif kien dal-artal. Żewġ artali oħra interessanti ħafna huma dawn li taraw ma' ġenbi li għadhom fil-post oriġinali tagħhom. Barra minn hekk ħaġar qejm il-fatt li kif għattilkom kien skopert jidher fuq traċċi ta' interventi li saru mal-modija ta' żmien. Hawnhekk l-interventi biex dan il-post isalvawh ilhom isiru saħansitra minn nofs is-seklu 19. L-ewwel ma kienu jsiru pilastri tal-ġebel biex jirfdu il-ġebel il-mindut u ma jħalluhx jaqa', u mbagħad biż-żmien saru strutturi tal-ħadid biex ikomplu jgħinu il dawn il-ġebel milli jikkrollaw. Għalkemm flajn jidher ikraħ, però tifhem u tapprezza l-fatt li kieku ma sarux dawk l-interventi kieku llum il-ġurnata ħafna partijiet minn dan it-tempju m'għadniex ingawduhom ma' sempliċi raġuni li waqgħu u ġġarfu. Ħaġar fih diversi affarijiet li jiġbdu l-attenzjoni u jqajmu misteru, bħal pereżempju din il-megalita ta' warajja li hija għolja madwar 5 metri u nofs. L-iktar ħaġa interessanti fuq din il-megalita hija l-fatt li fuq fin-naħa ta' fuq tagħha hemm ħofra ta' madwar metru fonda. Ħadd ma jaf għal liema raġuni saret din il-ħofra. Hija waħda mill-leġubijiet li insibu f'dan it-tempju. Ħaġa oħra li nsibu interessanti f'ħaġar hija din li hija niċċa li tħares fuq id-daħħa ta' barra, ġifier qiegħda fl-estern tat-tempju. Hawnhekk naraw dawn iż-żewġ megaliti li hawn min jgħid l-arkeologi jsostnu li huma simboli falliċi maskili u femminili li b'xi mod kienu jadduraw il-fertilità. Din in-niċċa hija xi ħaġa unika fit-tempji l-oħra, ma tantx insibuha mhix komuni daqshekk u għalhekk tpoġġi lil ħaġar fi klassi għalih. Insibu wkoll waħda mill-ikbar ġebliet li nsibu fit-tempji tagħna. Din il-ġebla hija kkalkulat li tiżen madwar 20 tunellata. Immaġinaw biex inqatad din il-ġebla, inħadmet, inġarret u tpoġġiet f'posta. U skont kif jgħidu l-arkeologi jidher li din il-ġebla ma nqatax mill-viċinanzi ta' ħaġar ġifieri nġiebet mill-bogħod għax it-tip ta' ġebla tagħha ma jinstabx hawnhekk. Għalhekk din ikompli jżid mal-meravilja ta' dan it-tempju u ħafna nies jiskantaw kif dawn in-nies mingħajr għodot li għandna jew aħjar li nafu bihom aħna llum irnexxielhom jagħmlu xi ħaġa bħal din.
Hemm tammira l-kapaċità kbira li kellhom dawn in-nies fil-bini tal-ġebel, fil-bini tat-tempju u fit-tqandil tal-ġebel ukoll. Heritage Malta qed tieħu numru ta' inizjattivi biex tipproteġi t-tempji ta' Ħaġar-Qim. L-iżjed inizjattiva ovvja biex ngħidu hekk għal min jiġi fis-sit huma l-tinet protettivi. Bażikament dawn it-tinet qed jipproteġu t-tempju minn elementi naturali li fil-fatt qed jiddegradaw il-ġebla, il-megaliti li minnhom mibni t-tempju. Għandek elementi bħal xita, ir-riħ, anki il-melħ, ir-raxx tal-baħar li affettwa l-ġebla. Dal-ġebel ma nħadimx bil-blodot tal-ħadid, imma nħadem b'ġebel ieħor. U l-ġebla tal-Franka peress li hija radba u ħafif taħdimha, kien faċli għan-nies fil-preistorja biex jaħdimha bil-mod li ried. U fil-fatt it-tempji kellhom finish sabiħ, kellhom dekorazzjonijiet fil-ġebla. Imma min-naħa l-oħra qed tiġi degradata ħafna minħabba l-elementi naturali. U bekk ħassejna l-bżonn flimkien ma' studji li saru matul iż-żminijiet. Sirna nafu bil-bżonn li dawn il-tempji jiġu protetti b'tinet protettivi. Li għamilha iżjed ovvja li għandna bżonn dit-tip ta' protezzjoni huma xi kollassi li saru f'dawn it-tempji kemm f'Ħaġar-Qim kif ukoll f'Imnajdra, meta kienet għamlet xita qawwija ħafna fil-disajnijiet qed ngħidu kemm fl-Imnajdra u kif ukoll f'Ħaġar-Qim kien hemm kollassi f'partijiet tal-bini. Bekk Heritage Malta ħasset il-bżonn li jsiru dawn it-tinet protettivi. Bekk qed jiġu protetti da siti imma in the meantime qed isiru studji oħra biex naraw kif iżjed nistgħu nipproteġuhom u x-xogħol ta' konservazzjoni bekk ma waqaf qatt. Apparti minn hekk Heritage Malta qed tipprovdi interpretazzjoni u informazzjoni valida dwar dawn is-siti biex kull min jiġi hawnhekk jara fil-valur tagħhom permezz tal-ċentru tal-viżitaturi fejn għandek informazzjoni dwar in-nies li bdewhom, kif inbnew dat-tempji, x'materjali jużaw u informazzjoni oħra. F'din id-dawra ċkejkna li għamilna fit-tempju ta' Ħaġar-Qim tajna daqqatajn lejn uħud minn dawk l-affarijiet importanti u li jażlu l-dan it-tempju minn tempju oħrajn. Però bħalma rajtu dan it-tempju huwa tempju li anka qed isiru diversi interventi fuqu biex ikompli jiġi protett, biex bekk ikompli miex il-qudiem u jsalva għal ġenerazzjonijiet futuri li tridu jgawduh warajna. Minn hawn ser inkomplu bil-programm Malta u lil minna u nkomplu naraw iktar x'għandu x'joffri l-programm għalina llum.